Il-Partit Nazzjonalista laqa' b'sodisfazzjon il-mira li l-Kummissjoni Ewropea l-ġdida ikollha bilanċ bejn ir-rappreżentanti rġiel u nisa. Fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista nnota li Helena Dalli ingħatat il-portafol tal-gwarjanza u tenna l-impenn tiegħu biex Helena Dalli tgħaddim l-iskrutinju tal-Membri Parlamentari Ewropej sabiex tkun konfermata bħala Kummissarju. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dan fl-interess nazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista jinnota li sallum ma saret l-ebda konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni dwar din il-materja.